Għaddew ix-xhur minn meta diversi maġistrati u mħalfin appellaw għal aktar ħaddiema fil-qorti ta' pajjiżna, iżda jidher li l-Ministru Jonathan Attard m'għandux pjan li jżid il-ħaddiema matul is-sena li ġejja, anzi qed jimplika li hemm impjegati biżżejjed. Matul il-jum tal-ħamis Net News saqsa lill-Ministru Jonathan Attard jekk matul is-sena li ġejja u se jżid il-ħaddiema fil-qorti sabiex il-maġistrati u l-imħalfin ikunu jistgħu jaħdmu b'mod effiċjenti. Iżda Jonathan Attard għalinna biss diġà sar investiment bla preċedent fil-waqt li prova jiġġustifika ruħu billi qal li preżentament hemm 500 impjegat. Jiena nifhem l-appelli li jsiru mill-membri tal-ġudikatura, imma il-membri tal-ġudikatura jafu huma stess illi l-investiment li qed isir huwa bla preċedent. Issa titkellem fuq żieda ta' spazju, però se jkun hemm żieda ta' ħaddiema biex ikunu jistgħu ilaħqu mad-domanda tal-qorti. Daw qed jgħidu li m'għandhomx biex jaħdmu saħansitra maġistrati damu xhur biex bdew jaħdmu għax ma kellhomx il-ħaddiema magħhom. Ġifieri kemm se żżid ħaddiema, se żżid fuq kollox? Illum l-Aġenzija tal-Qrati fi ħdana hemm mal-500 persuna. Il-Ministru Attard ilu xhur sħaħ jitkellem dwar investiment iżda jidher li m'għandu l-ebda ħsieb li jinvesti f'riżorsi umani matul is-sena 2024. Da minkejja li matul din is-sena l-qorti affaċċjat sfidi serji u dewmien f'ħafna kawżi. Apparti minn hekk bħalissa fil-qorti hemm eluf ta' każijiet pendenti fejn fost l-oħrajn hemm il-fuq minn 2000 każ pendenti ta' vjolenza domestika. Iżda meta Jonathan Attard kien affaċċjat bid-domandi tagħna huwa assigura lin-nies li kollox miexi ħarir, dan meta fir-realtà hemm ammont enormi ta' każi pendenti u numru kbir ta' nies se jkollhom jistennew ix-xhur sabiex jinstema' l-każ tagħhom. Il-violenza domestika hija pjaga f'pajjiżna, però insaraħ moħħ kulħadd li għal dan il-gvern hija priorità minn kull aspett, inkluż fil-proċess ġudizzjarju fil-qrati tagħna. Ma hemm 2000 każ, dan għalik aċċettabbli jew taqbel li għandu jsir iktar investiment f'dan il-każ? Qed nitkellmek kont ngħidlek bil-fatt l-investiment li isir. F'Ottubru li għadda waqt l-ewwel seduta tagħha bħala mħallef fil-preżenza ta' Jonathan Attard innifsu, l-imħallef Natasha Galja Xiberran staċċamata serja lill-gvern u appellat għal aktar riżorsi fil-qorti għaliex preżentament mhumiex ilaħqu. Ma naqas ukoll l-appell tal-Prim Imħallef Market Kuti li stqar il-qorti bil-kemm qed laħaq mad-domanda, iżda jidher li l-Ministru Jonathan Attard m'għandux soluzzjonijiet prattiċi għan nuqqas ta' riżorsi u qed jażel illi jgħid li fil-qorti donnu kollox miexi ħarir.